Jekk fil-21 ta' Diċembru li ġej vera ser tispiċċa d-dinja, allura toqgħodx taġġel biex tixtri rigali tal-miliet. Kollu għal xejn, ser ikun hemm 7 biljun persuna jassistu it-tmiem ta' żminijiet. L-aħħar President tal-Amerika ser ikun Barack Obama. Fl-Amerika l-elezzjoni ser issir f'Novembru li ġej. Iżda jekk jitla' President ġdid, dan ma jilħaqx jigverna għaliex il-ġurament jieħdu f'Jannar ta' wara, xahar wara li tispiċċa d-dinja, jiġifieri bħallum sena. U l-istess jiġri f'Malta. Sakemm ma ssirx elezzjoni qabel iż-żmien, Lorenz Gondi ser ikun l-aħħar Prim Ministru ta' Malta. Imma żomm, jekk vera f'Diċembru li ġej id-dinja ser tispiċċa, allura Austin Gatt kien mar żmerġ meta qal il-Partit Nazzjonalista se jagħmel 20 sena oħra fil-gvern u l-Partit Laburista ikun baqa' fl-oppożizzjoni. Jekk vera d-dinja ser tispiċċa fil-2012, allura l-aħħar logħob Olimpiku se jkun dak ta' Londra. U l-aħħar logħob tat-tazza tad-dinja tal-futbol se jkunu dawk li saru fl-2010 fl-Afrika ta' Isfel. Msieken il-Brażiljani li suppost se jorganizzaw kemm il-logħob Olimpiku kif ukoll il-logħob tat-tazza tad-dinja li jmiss wara l-2012. Fl-2012 ukoll suppost se jkun lest il-Freedom Tower ta' New York, il-bini li se jieħu post it-Twin Towers. U bilħaq, suppost ikun lest ukoll it-terminal taċ-Ċirkewwa. Iżda jekk inkunu ċerti li vera ser tispiċċa d-dinja, aħjar ma nibnu xejn, lanqas ħaq il-flus u x-xogħol. U xi ngħidu għall-Parlament li qed jinbena fil-Belt Valletta. Jekk tispiċċa d-dinja fl-2012, tajt inkunu lħaqna għamilna imqar seduta waħda fih.